Il-Palazz Storiku tal-Girgenti, residenza sajfija tal-Prim Ministru, kien imdawwal b'mod eleganti waqt li laqa fih danu lejla mużika speċjali li taqqat l-arti ma' solidarjetà tal-poplu Malti. Ir-raba' edizzjoni ta' A Night at the Palace ittileb suċċess permezz tal-kunċert mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali taħt it-tmexxija tal-Maestro Aurelio Belli. Il-ġonna serjeni tal-palazz imtlew b'melodija mill-isbaħ hekk kif l-orkestra flimkien mal-kantanti Ember Richard Edwards u Gloriana Alpabelli interpretaw repertorju vast ta' mużika ikonika minn films u musical li għandlu emozzjonijiet qawwija fost dawk preżenti. Il-qofol tas-serata ma kienx biss il-mużika, imma l-messaġġ ta' tama, solidarjetà u inklużjoni li tassew mis-silqlub. Dan hekk kif minbarra l-ispettaklu mużikali intlaħaq ukoll il-ġest nobli li hu magħruf għalih dan l-avveniment biex jiġbor fondi għal anijiet filantropiċi u din is-sena hemm favur il-programm Strong Mind ta' Special Olympics Malta. Dan il-programm joffri tagħlim li jwassal l-iżvilupp ta' ħiliet ġodda biex l-atleti jaddattaw għal ċirkostanzi differenti li jintaqgħu magħhom. Bid-donazzjonijiet Special Olympics Malta issa se tkompli ssaħħaħ dan il-programm biex tkun tista' toffri aktar inizjattivi fosthom screening tas-saħħa mentali tal-atleti biex ikun hemm sistema robusta li tidentifika riski fi stadju kmieni u tirriferi lil min ikollu bżonn għand professjonisti fil-komunità. Il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien ma' martu Dr. Lydia Bela u bintom Georgia May attendaw għal din is-serata mill-isbaħ u esprimew ir-rikonoxximent tagħhom lejn dawk kollha li taw sehemhom.